12 l-atleta l-kull sasaħ Maltin ġabu riżultati mill-isbaħ fir-ritorn ta' pajjiżna fil-lob tal-Federazzjoni Internazzjonali tal-Isport Universitarju. Delegazzjoni Maltija kienet immexxija mill-Laqda Studenteska Assoċjazzjoni tal-Isport fl-Università ta' Malta u telet tikkompeti f'dan il-lob wara nuqqas ta' xar snin bejn is-16 u 27 ta' Lulju li għadda fil-Ġermanja fejn ikkompetew ma' studenti atleti minn 150 pajjiż differenti madwar id-dinja kollha. Ma' ritorn tagħhom f'pajjiżna dal-istazzjon tkellem ma' waħda mill-atleti Mireja Buġejja li kienet fost dawk li kisbu riżultati eċċellenti kif kisret ir-rekord nazzjonali għall-ġirja tal-kilometru nofs b'ħin ta' 4 minuti 26.8 sekondi. Ġejt il-1500 meters, irnexxin nikser il-national record tiegħi biftit split seconds, imma naħseb kienet ġirja tajba u vera kienet esperjenza sabiħa ġo stadium kbir, ħafna supporters, atleti minn pajjiżi bħal Ġappun, l-Amerika li s-soltu meta mmorru kompetizzjoni tal-Ewropa ma taraħħomx, allura vera esperjenza sabiħa u grata tat-tim kollu li kienet jaħdem biex jirnexxilhom jibatuna kompetizzjoni bħal di. Apparti l-kisbiet ta' Buġejja l-atleti universitarji Maltin kisbu riżultati pożittivi oħra fosthom Matthew Gallia Soler fl-400 metru li ġie mal-ewwel 10, Isaac Bonnici li wkoll kiser ir-rekord nazzjonali tiegħu stess, Rakela Paċ li kwalifikat għall-finali fi triple jump u Marta Spiteri u Jordan Paċ li wkoll kellhom prestazzjoni b'saħħitha. L-elim mill-atletika l-kontingent Malta ħasem fit-tennis permezz ta' Alex De Gabriele li avvanza round of 32, it-trio Sam Kassar, Francesca Clark u Eleni Harber fil-badminton u Katrina Esposito li kisbet post mal-ola 16 fil-ġudo. Dal-istazzjon tkellem ukoll ma' Zek Mangani li hu l-uffiċjal finanzjarju tal-Laqda Studenteska li spjeganna x'fissret din l-esperjenza mill-lat organizzattiv. L-antana bħala organizzazzjoni kellna wieħed li ntellaw tim saħtu u naħseb nemmen li bħala tim il-ħaqni, ġifieri importanti li ngħidu ġifieri il-ħaqna targets fosthom national records. Mangani fissrinna wkoll li dawn il-lob normalment iservu ta' prattika għall-atleti minn pajjiżi kbar bi preparazzjoni għall-Olimpjadi b'dawn il-pajjiżi jibgħatu l-aqwa atleti li jagħmel dawn ir-riżultati aktar inkoraġġanti. Wara li wasalna lura Malta, il-preparamenti diġà bdejna, jiġifieri bdejna preparamenti għal sentejn oħra għal dawn li ġew l-University Games li ħajsiru ġewwa South Korea issa, jiġi Changchong, jiġifieri umanijiet vera bombastiċi kif jista' jgħidu, imma nemmen li permezz ta' laqda u tim maqut li għandna bejnietna nistgħu naslu hemm u nippreżentaw il-Malta kif għamilna ġewwa Ġermanja. U ma naqasx milli ringrazzja lil Visit Malta l-Ministeru għall-Isport u l-KSU li jgħenu biex din laqda tkun tista' mhux biss tistabilixxi ruħha imma tkun tista' tikkompeti bisħieħ fl-lob ta' dan il-livell.